Il-ġeoloġi Maltin għamlu għaċċara lill-Vermalti. Hemm bżonn jinħarġu liċenzja l-esportazzjoni tal-gass fuq il-blata kontinentali Maltija. Iżda l-Gvern Laburista qed jinjora kompletament dawn appelli. Miguel id-dinja għaddejja minn kriżi enerġetika li kkawża tagħha qed tibagħtu ħafna nies. Fil-verità ma m'għandna xejn. U għalfejn? Għax sissa l-Gvern mhux qed jisma' mill-ġeoloġi. La jikkomunika magħna għal xejn. Aħna għamilna komunikazzjonijiet ukoll mal-Ministru u badnilu dokument ukoll issa forsi nitkellmu fuq. Ma kellna relazzjoni. Waqt il-programm NetLife, il-ġeologu Peter Gutt stqarr li pajjiżna kapaċi għandu valur ta' biljuni ta' euro jekk insibu l-gass u żejt taħt il-blata kontinentali Maltija. X'inhuma t-targets tal-esplorazzjoni fil-vant tal-Mediterran? Għandek tnejn, għandek dak li jsejħu isolated carbonate platform. Illi Malta hija isolated carbonate platform, biex dak huwa l-mudell illi għandna fil-verità. Issa fil-passat konna naħsbu li kien xi mudell ieħor żbaljat u ovvjament għalhekk ma wasalna mkien ukoll. Imma llum hija ċara x'inhi. U mbagħad hemm ukoll ċertu strutturi li m'għandix nidħol f'affarijiet dettalji illi jikkawżaw ukoll jew jipproduċu dak li għadulhom enclosures biex ngħidlek fejn jinqabad iż-żejt strutturi strutturali dawna. Illi wkoll għandna minnhom f'Malta. Jekk Malta ssib dawn iż-żewġ riżorsi mhux biss tkun tista' tużhom għall-Maltin stess, iżda wkoll tesportom għal pajjiżi oħra. Hemm potenzjal. Nisperaw li l-Gvern ukoll jaraf dal potenzjal. L-Unjoni Ewropea tiddependi fuq ir-Russja l 25% tal-gass tagħha u 30% tal-provvisti taż-żejt, filwaqt li 90% tal-gass jgħaddi mill-Ukrajna fit-triqtu lejn l-Unjoni Ewropea.